L-ewwel ġuri għal din is-sena l-akkuża li Karmel Kutajjar ta' 50 sena kien lest item ħajjet martu jekk ma taċċettax li tmur lura d-dar tgħix miegħu. Dan stqarritu l-avukat prosekutur Ġanella Busuttil f'każ li seħħ ir-Rabat f'Settembru tal-2012. Quddiem l-imħallef Edwina Grima l-akkużat qed ikun mixli b'4 kapi ta' akkuża fejn barra l-attentat ta' qtil hemm dawk marbuta mal-possess ta' arma tan-nar mingħajr permess. L-avukat Busuttil spjegat li l-vittma Marija Kutajjar u l-akkużat kienu ilhom miżżewġin għal 21 sena u kellhom żewġ titfal bniet. Fisret kif iż-żwieġ tal-koppja ma kienx feliċi minħabba l-karattru awtoritarju, possessiv u vjolenti tal-imputat. Dan wassal biex martu spiċċat priġuniera f'dara stess. Iċ-ċirkustanzi ma' żewġa iżda waslu biex il-mara eventwalment telqet mid-dar. Fis-26 ta' Settembru tal-2012 l-akkużat iddeċieda li jaffaċċja lil martu wiċċ imb'-wiċċ. Kien dakinhar li l-akkużat ħal-arma u l-munizzjon mar ħdejn il-post tax-xogħol ta' Marija u bl-iskuża li rid ikellimha bil-kwiet ikkonvinċiha biex timxi ftit il-bogħod minn fejn taħdem. L-avukat Busuttil qalet li hemm il-vittma baqgħet tinsisti li ma tridx tmur lura d-dar bl-akkużat ħareġ arma ippunta lejn sider martu u sparala. Il-vittma tgħid li dak il-ħin hija ħasset weġa' kbira f'sidierha iżda ġiet għas-saħħa biex titlaq tiġri. Ftit tal-ħin wara tieħdet l-isptar u ġiet operata b'urġenza fejn b'xorti tajba baqgħet tgħix. L-avukat Busuttil qalet li l-fatt li kien pulizija li jagħmel dan ir-rejat jagħmlu wieħed aktar serju. Żidet tgħid li dakinhar kien l-akkużat stess li mar l-asta tar-Rabat u ta' ruħu f'idejn il-pulizija.